Il-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem bla waqfien sabiex ikollna pajjiż ġust, pajjiż li jieħu ħsieb lil dawk li huma vulnerabbli, pajjiż li jħaddem mudell ekonomiku ibbażat fuq kwalità u mhux fuq iż-żieda tal-popolazzjoni. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kienet jindirizza l-konferenza li organizzat il-General Workers Union bħala parti mill-attivitajiet li qed ifakru 80 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Waqt l-indirizz tiegħu Bernard Grech qal il-General Workers Union dejjem iffukat fuq l-interess tal-ħaddiema u qal li t-tema ta' din il-konferenza nibnu futur aħjar qed titħaddem fil-politika tal-Partit Nazzjonalista u bħala pajjiż iridu nemmnu bisħieħ f'ġustizzja soċjali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll fid-diversi proposti li ressaq sabiex pajjiżna jaffaċċja l-pjaga tal-għoli tal-ħajja fost l-oħrajn il-kola ma tkunx intaxxata. Li nsaħħu nkomplu nsaħħu kull settur ekonomiku. Mhux importanti min kien li krea dawn is-setturi, l-importanti li dawn is-setturi jibqgħu jissaħħu. Però importanti wkoll li nħolqu mudell ekonomiku ġdid b'setturi oħrajn ġodda li jimmiraw għal xogħlijiet ta' kwalità u li jħallsu aktar lil ħaddiema tagħna. M'għandniex nitilfu l-opportunitajiet. Bernard Grech saħaq fuq l-importanza li jinbidel il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna għaliex il-mudell ekonomiku li qed jitħaddem preżentament huwa wieħed bla pjan fejn anke l-infrastruttura ta' pajjiżna mhux qed tlaħħaq maż-żieda fil-popolazzjoni. Ma nistgħux nibqgħu nimportaw biss iċ-cheap labor. Mhux aċċettabbli li jiġu sfruttati l-ebda ħaddiem ġej minn fejn ġej. Mudell ekonomiku li żgur ma jippromovix id-dinjità tal-ħaddiem. Mudell ekonomiku li minflok jgħin biex il-ħaddiema kollha jimxu l qudiem, il-ħaddiema kollha jinżammu lura għax hemm xi ħadd illi lest li jiġi jaħdem għal inqas paga. Dan il-mudell ekonomiku li ġie adottat fl-aħħar 10 snin mhuwiex sostenibbli. Wassalna biex qed ikollna diversi problemi kemm fuq id-dinja tax-xogħol imma anki fil-kumplament tal-ħajja fis-soċjetà tagħna. Hemm bżonn li l-ekonomija ma tkunx ibbażata sempliċement fuq li nkabbru il-popolazzjoni qisna pyramid scheme imma li tkun ibbażata fuq setturi ekonomiċi ġodda u innovattivi. Kuntrast fl-istess konferenza l-Prim Ministru Robert Abela baqa' jirreżisti t-talba tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll ta' diversi entitajiet li qed jappellaw għal mudell ekonomiku ġdid dan hekk kif waqt id-diskors tiegħu qal li pajjiżna għandu bżonn biss tranzizzjoni ekonomika. Mhux mudell ekonomiku ġdid iżda tranzizzjoni ekonomika ta' ekonomija illi qdietna tajjeb ħafna f'dawn l-aħħar 10 snin. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li t-tema tal-konferenza nibnu futur aħjar ħarsien soċjali, dinjità, innovazzjoni, sostenibilità hija xhieda ta' dedikazzjoni u lejalità lejn dak li għadhom mal-passat fil-waqt li l-persuna tibqa' ċentru ta' kull deċiżjoni u kull azzjoni li qatt ħadet din il-Union. Barra minn hekk Joseph Buġejja tenna l-importanza li jkunu indirizzati l-isfidi urġenti li qed ikomplu jħallu impatt negattiv fuq is-soċjetà tagħna. Ma nistgħux nitkellmu fuq id-dinjità mingħajr ma nindirizzaw xi wħud mill-isfidi urġenti li qed ikomplu joqtu s-soċjetà tagħna. L-importanza tas-saħħa u s-sigurtà, diskriminazzjoni, sfruttament u abbużi, paga ġusta biex kulħadd ikollu ħajja diċenti u rridu nistaqsu l-kull wieħed minna. Jekk tassew nemmnu fil-prinċipju tad-dinjità u l-ġustizzja soċjali, kif nistgħu nħallu dawn l-abbużi li qed isiru f'ċertu postijiet tax-xogħol? Giulia Falzon għal Net News.